Is-sibt filgħodu kull min kien għaddej minn Pjazza San Ġorġ fil-Belt Valletta seta' jilmaħ l-Slaten Maġi. Dan għaliex bejn l-10 u statejn ta' nofsinhar il-pubbliku kellu ċ-ċans jiltaqa' magħhom qabel ikomplu triqithom. Wara, is-Slaten Maġi marru fil-Palazz tal-President fejn wieħed ukoll seta' jagħti donazzjoni f'risq il-Malta Community Trust Fund waqt li jsegwi reenactment. Is-Slaten Maġi bdew imbagħad vjaġġ lejn il-Ħamrun fejn intlaqgħu mill-komunità tal-Franġiskani kif ukoll żaru l-Presepju Ħaj bis-swit il-Knisja ta' San Franġisk li qed isir għall-ewwel darba din is-sena. Waqt iż-żjara l-Maġi kienu akkumpanjati b'kant ta' diski tal-miliet minn żgħażagħ Ħamruniżi waqt li ġew ippreżentati ir-rigali lil Ġesu Tarbija. Wara l-Ħamrun komplew il-vjaġġ lejn il-Mosta fejn intlaqgħu mill-banda lokali. Net News dal-għodu tkellem ma' Joanne de Brincat, il-persuna wara l-vestwarju u l-atturi ta' din l-attività, fejn staqsejnija dwar lan ta' attività bħal din. Mela lan ta' attività bħal din jani nippromovu l-ewwel net l-attività tagħna. U anke nqajmu nerġgħu il-festa tal-Epifanija li nara isa meta konna żgħar aħna konna niċċelebrawha bi kbir, illum isa m'għadix daqshekk importanti fil-kalendarju tagħna l-Maltin. Però aħna nixtiequ li aktar nies jibdew japprezzaw din il-festa u anke jiġu jiċċelebrawha wkoll din il-festa, hija festa tad-dawl. Is-Slaten Maġi se jkunu qed jisbħu l-Mosta l-ħadd filgħodu sabiex imbagħad jerħula lejn id-dar tal-anzjani fil-Mellieħa u wara l-pjazza tal-Mellieħa fejn se jsir reenactment tal-laqgħa ma' Erodi. Il-vjaġġ tagħhom jilħaq il-qofol tiegħu kmieni l-ħadd war nofsinhar meta l-Maġi abbord il-vapur ta' Għawdex jaqsmu lejn l-imġar biex fit-tlieta ssir id-daħla trionfali fejn silem.